Reno, bokser tajjeb jaqla daqqa, iqum minn fuq il-kanvas u jinnokja l-avversarju. Din is-sentenza ta' kuraġġ baqgħet ittimbrata f'moħħ Reno Calleja. Sentenza li qalu l-eks Prim Ministru ta' Malta, il-perit Dominiku Mintoff. Hekk tenna makruta One News Calleja nnifsu, eks Ministru tat Turiżmu bejn l-1981 u l-1983. Waqt intervista li timmarka l-10 snin mill-mewt tal-mibki Dominiku Mintoff. Reno għalilna kif fi żmien li fieħu kien Ministru ma kienx kollox wartu żgħar, però għamel diversi miżuri li bidlu l-ekonomija tal-pajjiż. Ejwa, jena meta dħalt bħala Ministru tat-Turiżmu, is-sitwazzjoni f'Malta kienet kera ħafna. Għamilt ħafna riformi, pereżempju introduċejt il-classification tal-hotels. Dik jien għamilta. U għamilna di il-forward buying rate, illi bis-saħħa tagħha it-turisti Ingliżi għal kemm naqsu baqgħu jiġu. Reno Calleja qasammanna storja taqsim il-qalb meta fl-1982 fl-aqwa tal-karriera tiegħu huwa ma ntażilx biex ikun parti mill-kabinett. Huwa ma filax l-għajdut li beda jinxteret fuqu minn nazzjonalisti u qal lil Sina, il-mara tiegħu, li rid jemigra lejn l-Awstralja. F'Settembru fl-82 ġie Carmelo Mifsud Bonnici għalli jisma' għalli Mintoff se jbiġġer il-kabinett għalli int mhux se tkun parti bil-kabinett. Mhux li spiċċajt minn Ministru, imma li n-nazzjonalisti bdew ixerdu li jiena sraqt. Reno bidmuh fajneħ għalli fl-aħħar Mintoff taħ l-ikbar rigal li xtaq, jgħid li huwa nadif u innoċenti. Jien għamel speech fejn għatlu nirringrazzjak li jintifel ta' ħaddiem minn familja ta' 14 għamiltni Ministru, għatlu jiena lest li nibqa' leali lill-partit u nservi lill-partit u lill-gvern. U għam Mintoff u għamel speech fejn qal li jiena nadif. U dikha xpronatni biex inkompli naħdem għal-partit u għal-pajis. U minkejja da, bis-saħħa ta' Mintoff għax imbagħad meta Mintoff sema li jiena muġuħ, bagħat għalija għal Sina biex nieklu l-għarix u ġibidni fil-ġemp u għalli Reno, bokser tajjeb jaqla daqqa, jgħummu fuq il-kanvas u jinnokja l-avversarju. Għal Reno Mintoff kien raġel bqal kbira u kuraġġuż li mhux biss ġab il-ħelsien f'pajjiżna imma ġab il-libertà tal-ħsieb. Mintoff huwa bniedem ta' viżjoni li jara l-bogħod u kuraġġuż. U għalija jien il-kobor ta' Mintoff mhux li bass ġab il-ħelsien veru ta' Malta u għamel lil Malta minn strument ta' gwerra ġabu strument ta' paċi bin-neutralità u n-naran imma li tal-libertà tal-ħsieb. Reno Calleja għadda messaġġ b'saħħtu liż-żgħażagħ u lill-politikanti biex iħobbu lil Malta daqskemm ħabba il-perit Dominiku Mintoff. U jiena nittama li żgħażagħ tal-lum u l-mexxejja tal-lum jiġu spirati mill-imħabba li kellu Mintoff għal pajjiżna u fuq kollox iżommu lil Malta ħielsa.